Art tal-gvern ta' madwar 1200 metru kwadru fiż-żona magħrufa bħala tal-Bebbux fiż-Żurriq għaddiet għand il-Kunsill tal-istess lokalità għall-użu tal-komunità biex fost oħrajn issir sala moderna fejn ikunu jistgħu jsiru diversi attivitajiet matul is-sena kif ukoll jiġu offruti servizzi oħrajn. Il-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Zoppardi u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa-Ċivelli ippresedew l-iffirmar ta' ftehim ta' devoluzzjoni bejn l-Awtorità tal-Artijiet u l-Kunsill Lokali. Jirriżulta li l-Awtorità tal-Artijiet ukoll qed twettaq eżerċizzju biex tidentifika aktar artijiet u proprjetà tal-Gvern li jistgħu jintużaw għal dan il-għan. Is-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa-Ċivelli ukoll esprimiet il-fema dwar il-ġid ta' ftehimiet simili. Permezz ta' kollaborazzjoni u ħidma bejn il-Kunsilli Lokali u entitajiet tal-Gvern qed nagħtu aktar għodot f'idejn il-Kunsilli Lokali, għodot sabiex ikunu jistgħu joħolmu u jwettqu il-ħolm tagħhom. Il-Ministru Zrinzo Zoppardi spjega li dawn id-devoluzzjonijiet huma turija ċara tal-fiduċja tal-Gvern fil-Kunsilli Lokali biex ikomplu jsaħħu l-operat tagħhom għal benefiċċju tar-residenti. Art tal-Gvern issa ġiet devoluta lil kunsill Lokali taż-Żurriq biex din l-art tkun tista' jsiru proġetti bġieħ il-komunità. Il-Kunsill Lokali taż-Żurriq għamel din it-talba biex ikun jista' isaħħaħ is-servizzi tiegħu u jagħti aktar faċilitajiet għal ġid ta' din il-lokalità. Is-Sindku taż-Żurriq Rita Grima esprimiet is-sodisfazzjon tagħha u tkellmet dwar il-ħidma tal-istess kunsill biex ir-residenti żrieraq ikollhom servizzi dejjem aktar ċentralizzati u spazji adattati għal diversi attivitajiet tal-komunità. Sa dan it-tant brabta ma' parti oħra fl-istess żona fejn fl-aħħar ġimgħat inqalet kontroversja dwar pjani ta' żvilupp mill-privat, jirriżulta li saru emendi u art li tal-Gvern ġiet eskluża kompletament minnu, minflok ġiet iddikjarata bħala sit ta' kategorija B għall-użu soċjali biss. B'hekk dan issa ġie konformi mal-pożizzjoni tal-Gvern dwar kif għandha tintuża din l-art fiż-Żurriq.